Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-essenza tal-prinċipji tal-moviment laburista huwa li noħolqu x-xogħol u mhux il-firda. Waqt li kien qed jiġi intervistat waqt il-programm 2505 li kien qed jixxandar minn taħt it-tinda f'Ħażebbuġ, Dr. Muscat sostna li n-nies ma tridx il-firda u pajjiżna kiseb suċċess meta kien maqut. U rrefera għad-dibattitu li kellu mal-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia u qal li l-argument dwar kemm jiflaħ barranin pajjiżna kellu jsir 15-il sena ilu qabel dħanna fl-Unjoni Ewropea għax illum il-maġġoranza assoluta tal-barranin f'Malta huma Ewropej li għandhom kull dritt li jgħixu u jaħdmu f'Malta. Aħna noħolqu x-xogħol u mhux niżirgħu il-firda. Dak huwa l-essenza tal-prinċipji ta' dan il-moviment. Il-fatt illi aħna rridu noħolqu l-ġid, bil-ġid igawdi kulħadd u l-ġid iġib aktar ġid. Li noħolqu imbeżżaw bil-barranin, li noqogħdu mbeżżaw minn forsi huwa kulur tal-ġilda differenti minna, li noqogħdu mbeżżaw id-beżżieħ in-nies il-firda ma jridux. Dr. Muscat sostna li jemmen li kull xogħol huwa dinjetus iżda li l-Malti jridu jagħmel ix-xogħol it-tajjeb waqt li nġibu lil barranin għal xogħol ieħor fil-waqt li naħdmu flimkien. Dan għal kontrarju ta' dak li qal il-Kap Nazzjonalista li jrid li l-barranin ikunu mħarġa. Dwar il-manifest elettorali li nieda l-Partit Laburista għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Dr. Muscat qal li l-10 prijoritajiet li fih jgħoddu kemm għal pajjiżna, għall-Ewropa u għan-nies. Qal il-kandidati tiegħu kull minuta tal-5 snin li ġejjin se jkollhom lil Malta f'qalbhom. Dwar l-inklusività, Dr. Muscat qal li dan huwa wieħed mill-prinċipji fil-manifest elettorali. Qal li dan mhux biss argument soċjali imma ekonomiku għax l-inklusività u l-ugwaljanza jagħmlu sens ekonomiku. Waħda mis-sigriti l-kbar tas-suċċess ekonomiku li ksibna bħala pajjiż kienet l-inklużjoni. Għax bdejna ninkludu setturi tas-soċjetà li sa ftit ta' sinilu kienu għadhom maqtuwajn il-barra mill-attività ekonomika. Ħansemmi biss tnejn, l-aktar waħda ovvja, in-nisa. Qatt daqs illum ma kellna nisa illi ħarġu jaħdmu fid-dinja tax-xogħol. Il-Prim Ministru temm jispjega li l-Partit Laburista se jkompli jaħdem għal dan is-suċċess u għalhekk appella lil votanti kollha biex jużaw l-aktar għodda kruċjali għall-partit f'dawn l-elezzjonijiet, il-vot. U għalhekk il-problemi jista' jsolvihom biss dan il-gvern. Nistgħu nkomplu nsolvuhom biss bil-fiduċja tagħkom u nibqgħu nsolvuhom biss jekk inkomplu naħdmu kif aħna u noħolqu x-xogħol u mhux niżirgħu il-firda għax bekk nuru verament illi Malta hija f'qalbna. Nirringrazzjakom. F'kumment li taħ Hubertus Hill, il-Ministru għall-Affarijiet Soċjali Ġermaniż sostna li l-Partit Laburista f'Malta ħadem ħafna għal xogħol deċenti u inklusività f'Malta. Sostna li Malta għandha lider b'saħħtu li huwa Joseph Muscat u li kieku kellu jivvota f'Malta kien jivvota għal kandidati tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u għall-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.